It-12 ta' Lulju 2018 immarka sena mindu għaddiet mill-Parlament il-liġi storika ta' żwieġ indaqs. Liġi li biha unjoni ċivili setet tinbidel fi żwieġ. Fil-fatt, minn statistika li kiseb One News mingħand id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem u Integrazzjoni, jirriżulta li sal-aħħar ta' Mejju li għadda minn 203 unjoni ċivili rreġistrati fil-Gżejjer Maltin 19 inbidlu fi żwieġ. Dan fil-waqt li kien hemm 10 żwieġijiet li seħħew barra minn xtutna u ġew irreġistrati wkoll f'pajjiżna. Id-Direttur ta' Drittijiet tal-Bniedem u Integrazzjoni Silva Naġus spjega kif permezz tal-liġi li għaddiet sena ilu ir-Reġistru Pubbliku m'għadux jagħmel distinzjoni bejn koppji u għalhekk m'hemmx statistika ta' kemm minnhom huma tal-istess sess. Dil-liġi neħħiet id-distinzjonijiet li kien hemm qabel bejn raġel u mara fi żwieġ u allura wkoll bejn forum differenti ta' koppji. Illum koppja tal-istess sess u ta' sess differenti għandha l-istess status quddiem il-liġi u allura m'hemm ebda distinzjoni bejniethom dawn il-forum ta' koppji. Il-liġi ta' żwieġ indaqs komplet tibni fuq il-kisbiet li diġà kien għamel il-Gvern bliġijiet oħra bħal dik tal-Unjoni Ċivili, tal-Identità tal-Ġeneru u ta' kontra l-prattiċi ta' konverżjoni. Bidliet li waslu biex il-komunità LGBTIQ illum il-ġurnata qed tgħix aktar fil-miftuħ bla ħabija u mistħija u minflok iċċelebrata bħala parti mid-diversità ta' pajjiżna. Dil-liġi ġabet bidliet immedjati għal dawk il-koppji kollha li inaqdu fi żwieġ li qabel ma setgħux jagħmlu dan, ovvjament. Imma magħhom ngħid jien ġabet bidla wkoll għal dawk il-persuni l-oħra kollha li sa dħul fis-seħħ ta' dil-liġi kien għadhom ma jistgħux jiżżewġu u allura legalment ma kinux ugwali għal Maltin l-oħra, billi issa ġabithom verament ugwali legalment imma ngħid jien ukoll anke soċjalment.